Kontu fost l-iktar nies li ħassew titjib fil-kwalità tal-ħajja u issa għandkom sem importanti fl-elezzjoni ġenerali li ġejja. Kien b'dan il-mod li l-Prim Ministru Joseph Muscat iltaqa' mal-Marsin f'pajjiżhom stess fiftit ħin liberu li kellu. Spikkat il-kelma grazzi e kif il-Prim Ministru rifes ġewwa l-Pjazza Ġan Franġiska Bela. Dawn huma l-istess residenti li għal snin twal soffrew l-arja mniċsa tal-powerstation tal-Marsa. Li issa qed igawdu minn arja iktar friska grazzi għall-ikbar proġett ta' Gvern Laburista. Il-Prim Ministru Muscat fakkar kif dawn ir-residenti għandhom sem importanti fl-elezzjoni ġenerali ta' tlieta ta' Ġunju għaliex huma fost l-iktar li daqu stil ta' ħajja aħjar li ġab miegħu dan il-Gvern. Is-sodisfazzjon fuq wiċċhom kien evident immens. Beħsiebhom juru r-ringrazzjament tagħhom lejn il-Prim Ministru Muscat għaliex żamm kelmtu anki dakinhar.